Mażżer niqtarhom ġejjin minn kaxxa u minn bitnejn u minn b'ħafna aktar żebbuġ li qataw mill-għalqa jew ġnien tagħhom, oħrajn ma jħallux iż-żebbuġ f'siġar fil-miftuħ jinħela u jaqtawh ukoll. Taħt l-imdina b'binja d-delta s-siġar jingħasar iż-żebbuġ. TVM News iltaqa' mal-ħaddiema li ta' kuljum ikunu għaddejjin bil-proċess li tista' tgħid huwa rutina, l-ewwel jintiżen iż-żebbuġ, jinqalbu l-kannestri biex ikun iċċekkjat hux ta' kwalità tajba u li huwa tajjeb, jiġifieri jekk ikun xadu kif inqata' u mbagħad jibda t-tindif. Jinħassel jitneħħew oġġetti bħal weraq u tskuk li jkunu maż-żebbuġ li jintefgħu f'għalqa tal-assara stess. Minn hemm jibda l-proċess ta' tkissir u tasir bladma b'kollox f'kontenituri differenti, sakemm jibda niżel iż-żejt lewn ħadrani u jitqassam f'kontenituri separati bl-isem u l-ammont ta' żejt li se tiġbor il-persuna. Minn hemm isib postu fil-kċina jinżel qasel ma' kisra ħobs mal-ħaxix jew inkella klaħut. Kif jgħidulna dawk li jaħdmu mal-assara meta dduq iż-żejt tiegħek stess jew taż-żebbuġ li tkun qtajt int, diffiċli tmur lura għal dak li jinbih kummerċjalment. U anke hekk din is-sena kienet xotta mill-ilma u żebbuġ, Joseph Camilleri jgħid li mhux l-istess jista' jingħad għad-domanda. Id-domanda żdiedet żgur għax matul iż-żmien kulħadd qed jinduna il-proċess u il-benefiċċji meta jkollok iż-żebbuġ tiegħek stess. Kulħadd illum inżraw ħafna siġar ta' żebbuġ, inżraw li isħaħ hemm minn żera bil-mijiet, hemm minn żera anke tnejn tlieta d-dar u daw kollha jrendu. Allura mbagħad id-domanda mbagħad ma darba qisek ikollok iż-żejt tiegħek u dduq daż-żejt biex tieqpa' tagħmel ftit żejt minn tiegħek stess biex tużaħ. Is-Sur Camilleri li qatta ħafna ħin f'din il-binja jagħti daqqatit fl-asir taż-żebbuġ jgħid li l-valur tal-frotta taż-żebbuġ huwa għoli ħafna. Malta it-temp u l-arti il-ħamrija magħrufa għaż-żebbuġ, allura aħna għandna prodott tajjeb. Mhux aħna, Malta għandha prodott tajjeb ta' żebbuġ. TVM News jitlaq mill-postu jħalli warajh grupp ta' nies ħawtiela u rieħa ta' żejt ta' żebbuġa li tiftaħlek mhux ftit l-aptit.